Ġunju 2019, 5 xhur qabel l-arrest. Jurgen Fenech jgħid lil Rosianne Cutajar se nkun dejjem hemm għalik biex ngħinek. Din l-aħħar informazzjoni li ġiet żvelata mis-Sunday Times u li tikkonferma l-qrubija li teżisti bejn Fenech u segretarju parlamentari Laburista. Bil-gazzetta tikxef ċezz li kien hemm bejniethom ftit xhur biss qabel ma Jurgen Fenech inġabar mill-pulizija fil-Marina ta' Portomazzo. Skont il-gazzetta, Jurgen Fenech kien allegatament offra għajnuna biex Cutajar tagħmel survey fid-distrett tagħha bin negozjant jinsisti li l-bieb tiegħu kien dejjem miftuħ għaliha. Iżda dwar dawn l-aħħar rivelazzjonijiet, skiet totali minn Robert Abela li l-ħadd filgħodu evita l-kollox dan l-iskandlu u ma ċaħad xejn minn dak li ġie żvelat. Sitwazzjoni li s-Sindku Laburista tal-Imtarfa Daniel Attard indirizza b'mod ċar waqt id-diskors tiegħu tant li rrikonoxxa l-fatt li bejn il-grupp parlamentari Laburista hemm tensjoni li ma bħala. Nistgħu ma naqblux fid-dressing room? U wara kważi xarejn li l-Partit Nazzjonalista ilu jitkellem dwar il-problema tal-kirjiet kien biss issa li l-Prim Ministru rrealizza li għandu kriżi f'ħoġru. Fil-waqt li konferma li għadu ma ressaq l-ebda soluzzjoni tant li l-pjan tiegħu għadu jrid jitfassal. Aħna bħala gvern irridu nkunu wara dawn in-nies u ma nħalluhomx waħedhom. Riforma li Abela stess ammetta li jipprendija. Nistqar ħaġa magħkom illum, jekk tgħidu li kien hemm ħaġa li tbeżżani jew li kont qed nipprendija waqt li dan il-moviment ikun fil-gvern, kienet li xi darba din ir-riforma jkollha ssir. Robert Abela kompla jgħid li l-Kabinett se jiddiskuti din il-materja it-tnejn filgħodu. Gvern li dejjem taf fejn qiegħed miegħu gvern li l-problemi, ir-realtajiet ma jixħithomx taħt it-tapit. Gvern li miegħu taf fejn qiegħed li l-iswed jgħid li huwa iswed, li l-abjad jgħid li huwa abjad u li mhux jinjora d-diffikultajiet ta' nies. Dan fil-waqt li l-Gazzetta l-Mument żvelat li għat-tnejn ukoll sejħet laqgħa urġenti tal-Grupp Parlamentari Laburista. Għalkemm l-aġenda għal din il-laqgħa ma tħabbritx, Net News jista' jikkonferma li Abela se juża din il-laqgħa biex jipprova jtaffi xi ftit mill-effetti li kellu fuq il-partit tiegħu l-iskandlu ta' Rosianne Cutajar. Sa dan it-tant taħt it-tmexxija ta' Robert Abela għall-Ministru Michael Falzon. Mhux music to our ears u provide femminna taħt it-tmexxija ta' Robert Abela, mhux indoqqu l-mużika, imma ngħinu n-nies jisfnu. Iżda fil-waqt li skont Falzon, Robert Abela jemmen fil-ġustizzja soċjali imkien ma semmax soluzzjonijiet qed jagħti lill-familji li qed jiffaċċjaw problemi serjissimi minħabba s-sitwazzjoni tal-kirjiet l-antiki jew għal dawk li bħalissa qed jgħixu fil-garaxxijiet jew f'caravans. Taħt il-Labour, you will never walk alone. Kristin Mamo għan Net News.